Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-Apostlu Sant'Indrija. Apostlu jfisser il-mibgħut. Il-mibgħut biex iwassal il-kelma ta' Ġesu, biex iwassal il-Kristu. Ma din mhijiex sempliċement missjoni tas-saċerdoti, imma hija missjoni ta' kull nisrani. Tantu hekk li fl-antik isem li kien jingħata anke lill-insara kien dak ta' Kristofori, ġifieri dawk li jwasslu lil Kristu. Ejjew nitolbuh lil Sant'Indrija llum biex aħna wkoll inkunu nies li lesti li nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, ta' dak li nemmnu. U dan nagħmluh mhux b'ħafna paroli, imma bl-istil tal-ħajja tagħna li aħna nażlu. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Eddejn nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Nitolbu. Miċ-ċokontana mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant'Andrija li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina quddiemek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalem il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni rajt anġlu li urini xmara tal-ilma tal-ħajja ċara daqs il-kristall, dgelgel mit-tron ta' Alla u tal-ħaruf. F'nofs il-pjazza tal-belt fuq naħħa oħra tax-xmara hemm siġra tal-ħajja tagħmel frott 12 darba fis-sena. Trott il-frott tagħha darba fix-xahar. Il-weraq tas-siġra huma duwa tajba għal ġnus. Ebda saħta ma jkun hemm iżjed fija jkollha it-tron ta' Alla u tal-ħaruf. U l-kaddejja tiegħu jaqduh, jaraw wiċċu u kollhom ismu fuq ġbinhom. Lejl ma jkunx hemm iżjed u ma jkunux jeħtieġu dawl ta' mużbieħ u dawl tax-xemx għax il-mulej Alla ikun jiddi fuqhom u huma isaltnu għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad qalli dawn il-kelmiet huma minnhom u ta' min joqgħod fuqhom. Il-mulej stess Alla tal-ispirti tal-profeti bat l-anġlu tiegħu biex jarraf il-kaddejja tiegħu bil-ħwejjeġ li għandhom jiġru dal-waqt. Arani ġej minnu fih, ħini min ħares il-kelmiet tal-profezija ta' dan il-ktieb. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Maranatà, ejja mulej Ġesu. Maranatà, ejja mulej Ġesu. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna,
nersku qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ, Maranata ejja mulej Ġesu. Għax Alla kbir u l-mulej, Sultan kbir fuq l-allat kollha, fideħ huma kijan l-art, tiegħu huma ċaċet l-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Maranata ejja mulej Ġesu. Ejjew inkimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex u Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Maranata ejja mulej Ġesu. Alleluja, alleluja, alleluja. Isru u tolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tikfu quddiem bin il-bniedem. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa jduru ma' xatt il-baħar tal-Galilea lemaħ żewġ taħwa, Xmun li jgħidulu Pietru u ħoħ Indrej qegħdin jixtu xbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom, ejjew warajja u nammilkom sajjieda tal-bnedmin. Minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew isewwu xbieki tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. U tiegħek wasalna fit-tmiem is-sena liturġika. Propju hekk il-lejla nibdew sena ġdida, s-sena tal-Avvent. Ja sena ta' mixja mal-mulej Ġesu. U l-Vanġelu tal-lum qiegħed isejħilna biex nagħmlu din il-mixja, biex impoġġu lil Alla f'ħajjitna, biex nagħtu widen għas-sejħat tiegħu. Infatti hawnhekk il-Vanġelu ta' San Mattew jirrakkontalna is-sejħa li Ġesu jagħmel lill-ewwel apostli, lill-ewwel dixxiepli tiegħu. Għax qabel ma tkun apostlu jeħtieġ li tkun dixxieplu. X'inhi d-distinzjoni bejn dixxieplu u apostlu? Id-dixxieplu huwa żmien fejn inti toqgħod bħal Marta aw bħal Marija oħt Marta, toqgħod f'riġlejn ta' Ġesu u titgħallem minn għandu u tilqa' l-kelma tiegħu u tisma' il-kelma tiegħu. Apostlu imbagħad tfisser tibda bil-ħidma tiegħek fil-ħajja ta' kuljum. Billi dak li rċivejt minn għand Kristu tgħixu. Tagħmel il-ħila tiegħek biex twettqu. Biex inti wkoll li permezz tas-smigħ tal-kelma sirt tixbaħ lil Kristu, twassal lil Kristu kull fejn tkun. Fil-bidu, fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, il-dawk l-adulti li kienu jitgħamdu, għaliex fil-bidu ma kienux jitgħamdu it-trabi sakemm il-Kristjaneżmu beda jikber, imma kienu jitgħallmu nies ikkonvertiti, nies adulti. Kienu jlibsuhom kif għadna nagħmlu sal-lum anke l-trabi tagħna li jitgħamdu il-libsa l-bajda. U n-nies kienu jsejħulhom u jagħtuhom dal-isem l-illuminati. Ġifieri dawk
li huma imdawlin mill-kelma ta' Kristu. Din hija l-missjoni tagħna eżis. Kemm xi ħaġa sabiħa ejjew nitolbu il-mulej. Ejjew nitolbu dan il-lum partikolarment bl-interċessjoni ta' Sant'Andrija. Li din is-sena liturġika li sejnin nibdew flimkien tkun għalina tassew sena ta' dixxipolat li twassalna għal apostolat. Id-dinja eżies għandha bżonn ix-xhieda tan-nisrani. Għaliex id-dinja u s-soċjetà ta' madwarna qiegħda twarrab lil Alla. Qiegħda tagħmel minn kollox biex issikket il-vuċi tal-Mulej Ġesu. Ejjew aħna stess inkunu dixxipli u apostli, persuni li jisimgħu, persuni li jiġdu li huma dawk li jimxu wara Kristu, li huma dawk li huma ħajjithom hija mdawla mill-kelma tiegħu. Umma bil-wifqa fiduċjusi fl-imħabba tagħna lejn Alla. Jew inresqulu t-talbiet tagħna u l-mulej nitolbuh u ngħidulu ħares lejn uliedek mulej, ħares lejn uliedek mulej. Nitolbu għall-Knisja ta' Kostantanopli imwaqfa mill-Apostlu Sant'Andrija li huwa l-patrun tagħha sabiex faqda mal-Knisja ta' Ruma tkun tassew sinjal ta' imħabba u ħniena. Nitolbu għal-mexxejja tal-popli sabiex huma wkoll li wieġbu b'responsabilità għal bżonnijiet tal-bniedem, il-bżonn li jgħix fis-sliem u l-paċi. Nitolbu għal-Kattolċi u l-Ortodossi sabiex fil-ħidma pastorali tal-knejjes tagħhom juru attenzjoni partikolari lejn dawk kollha li fis-soċjetà qegħdin isofru l-faqar u s-solitudni. Nitolbu għalina l-koll sabiex fuq l-eżempju ta' Sant'Andrija aħna nikbru fl-imħabba tagħna u fil-mixja tagħna wara Kristu. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu Sant'Andrija biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek u għamel li t-talb tiegħu tispiċċa l-firda bell-insara u l-Knisja kollha faqda waħda sħiħa tħaffef ferħana lejn is-saltna tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
U Alla li tista' kollox ilqa l-offerti tagħna fil-festa tal-Apostlu Sant'Andrija u għamel li bijom inkunu noġbuk u nitqawwew fil-ħajja tal-grazzja bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti jirraj ta' dejjem, ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirawha dawk stess li int qiegħed fuqhom bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirrajh bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġej fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dik kienu il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Is-sagrament tiegħek li jirċivejna mulej jimlina bil-qawwa biex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrea inġorru fina il-mewt ta' Kristu ħalli jistħoq ilna ngħixu miegħu fil-glorja u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Is-sejħa li Ġesu għamel il-Sant'Andrea hija l-istess sejħa li qed jagħmel lili u lilek. Ejja warajja. Ejjew ngħidu dawnek it-tliet avamarijiet biex is-sena l-ġdida li ser nibdew flimkien minn lejla tkun sena li fija tassew nimxu wara l-mulej, nkunu nies li nilqgħu lill-mulej bħalma laqetu il-Verġni mbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu infirxet id-dija li tixet imħabtek tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Carmela, għawleħnek sebħajt, sabiex tiġi żurek, fi srejk li l-arajt.